Fl-aħħar jiem il-kap tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista Simon Busuttil ħatar lil Carlo Bonici bħala Shadow Minister dwar il-kaċċa. Iżda fl-ewwel okkażjoni biex Carlo Bonici jitkellem dwar is-suġġett ma tħallix jagħmel dan mill-Partit Nazzjonalista. Carlo Bonici kien mistieden biex jieħu sehem fil-programm Tweġibiet li xandar qabel One News nhar ta' Tlieta u nhar Terba' u konferma l-attendenza tiegħu il-ġimgħa 19 ta' Jannar. Iżda ftit sigħat qabel ir-recording tal-programm, Carlo Bonici qal li l-produzzjoni tal-programm li ma kienx se jattendi. Bonici qal li ma rridx jieħu sehem għaliex il-Partit Nazzjonalista kien se jieħu l-backseat fil-kampanja referendarja. Bonici talab lill-produzzjoni ta' Tweġibiet biex f'każ ta' problema tikkuntattja lid-Direttur tal-Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet. Irtirata simili għamilha Simon Busuttil innifsu meta nhar il-ħamis kien mistieden għall-programm Disset. Carlo Bonici irtira mill-programm jumejn wara li Simon Busuttil ħabbar li se jkun qed jivvota favur id-deroga tal-kaċċa fir-rebbija. Deċiżjoni li ħadha ġimgħa wara l-Prim Ministru Joseph Muscat u sforz tal-pressjoni kbira li kellu internament biex ikun konsistenti mal-pożizzjoni li dejjem kellu l-Partit Nazzjonalista.